Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna kienu rreġistrati erba każi pożittivi ġodda ta' COVID-19, filwaqt li tliet persuni oħrajn huma meqjusa bħala mfejqa mill-virus. Dan hekk kif il-gvern m'għadux iqis bħala obbligatorju li wieħed jagħmel swab test wara ġimagħtejn minn meta jirriżulta bħala pożittiv biex ikun assigurat li fiha kollox. Sa dan it-tant, skont l-istatistika pubblikata mill-Ministeru tas-Saħħa fuq Facebook, fl-aħħar sigħat ma kienet irreġistrata l-ebda vittma oħra bil-każi attivi s'issa huma ta' 68. Iċ-ċifri huma inkoraġġanti hekk kif qed tibqa' tendenza li l-każi pożittivi jibqgħu taħt l-10 kuljum. Il-total ta' każi mill-bidu tal-pandemija issa tela għal 30,533, l-ammont ta' mwiet bekk jibqa' 419. Sas-sibt iktar minn 205,000 persuna tlaqmu b'mod sħiħ kontra l-COVID-19 f'pajjiżna. Sa dan it-tant din il-ġimgħa kien ikkonfermat li l-Unjoni Ewropea se tkun qed tiffinanzja kważi l-provvisti kollha tal-vaċċina kontra l-coronavirus. Din l-ispiża tammonta għal xejn inqas minn 100 miljun euro. F'pajjiżna l-anqas rata ta' vaċċinazzjoni s'issa hi fost iż-żgħażagħ, trend simili għal dak li qed jiġri f'pajjiżi oħrajn. Dan hekk kif s'issa fost dawk li għandhom bejn is-16 u 29 sena, 6 minn kull 10 persuni għadhom ma tlaqmux. U fost dawk ta' bejn 30 u 39 sena, ir-rata ta' vaċċinazzjoni hi ta' 62%. Matul il-jum, Net News irċieva diversi rapporti ta' nies li marru għal xejn għall-appuntament tal-vaċċin, partikolarment b'nuqqas tal-vaċċin ta' Pfizer fl-isptar Mater Dei.